Spiss nisimgħu kif is-safar jiftaħlek moħħok, iżda bosta huma dawk li minn barra l-esperjenzi u l-veduti isifru bil-mira li jitalmu lingwa ġdida. Illum ngħidu kelmtejn ma' Caroline Tiso, CEO ta' Federazzjoni għat-Tagħlim tal-Ingliż bħala lingwa barranija, li llum il-ġurnata tiġbor fiha 15-il skola differenti. Jiena bdejt naħdem f'din il-kariga f'Marzu tal-2021. Kien perjodu diffiċli ħafna x'konna għaddejjin minn żmien il-COVID u l-industrija tagħna għaddiet minn perjodu ikra ħafna fil-fatt dak iż-żminijiet. Però issa qed naraw irkupru, qed naraw li l-industrija qiegħda tirkupra b'mod sostanzjali. U jiena li l-rwol tiegħi bażikament huwa li nippromovu l-industrija barra minn xtutna. Fil-fatt nagħna kif ġejt minn ISEF Berlin fejn konna qegħdin hemmhekk nattrattaw iktar aġenti lejn pajjiżna u konna qegħdin hemmhekk ukoll mal-Malta Tourism Authority u mal-ERT Council. Dawna huma żewġ entitajiet li aħna naħdmu viċin ħafna magħhom. Għaliex Malta Tourism Authority ovvjament bħala tat-trattat turiżmu lejn Malta. U l-ERT Council hija regolatur tal-industrija x'aħna bħala Malta l-unika pajjiż fejn għandna leġiżlazzjoni li tikkopri l-industrija tagħna. Jiena bdejt il-karriera tiegħi ta' 18-il sena meta bdejt naħdem mal-Aġenzija tal-Ivvjaġġar. U wkoll fil-perjodu tas-sajf bdejt naħdem ma' linja tal-ajru. Fej kollna l-opportunità naħnu bħala cabin stewardesses qabel ma tħanna l-università. U kienet opportunità kbira biex nibda is-safar, il-ġurney tas-safar tiegħi. Kien importanti ħafna għaliex peress li kienet l-ewwel esperjenza tiegħi bħala xogħol, tallimt malajr l-importanza ta' kif għandek tmur man-nies, meta jkollok ukoll klient forsi xi daqsxejn diffiċli, meta peress li konna qed nirrappreżentaw lil pajjiżna kien l-importanza li din għandha meta inti tkun qiegħda f'din il-kariga. Allura dina dejjem effettwatni tajjeb ħafna fil-karriera totali tiegħi, però anke issa f'dan ir-rwol li għandi huwa importanti ħafna xi qed nippromovi lil pajjiżna u l-industrija tagħna tal-English Language Teaching u wkoll lill-membri tagħna. Jiena tinteressani ħafna l-edukazzjoni, jiena nemmen illi meta titgħallem inti ħadd tespandi l-oriżonti tiegħek. Kelli perjodu f'ħajti fejn kelli l-opportunità ngħix barra u kienet impressjonatni ħafna l-fatt fejn ħafna nies kienu jsaqsuni fuq Malta, fuq il-lingwa tagħna, kemm għandna nħossuna fortunati illi aħna bħala pajjiż aħna bilingual. Allura dejjem ikollna dik l-opportunità speċjalment il-lingwa Ingliża illi tista' tiġi konsidrata bħala an international language. Ovvjament il-Malti hija lingwa importanti ħafna x'aħna unika għal pajjiżna, però l-Ingliż huwa kapaċi jkabbrilna l-orizzonti tagħna, nistgħu mmorru f'ħafna pajjiżi bieħu nitkellmu u opportunità xogħol ukoll. Allura dawn l-aspetti bdejt narrom li fil-kariga li għandi issa huwa potenzjal li nistgħu nkomplu nattrattaw iktar nies biex jiġu Malta jitgħallmu l-Ingliż ngħinuhom billi jitgħallmu l-Ingliż ikunu jistgħu jkabbru l-orizzonti tagħhom ukoll. Ovvjament f'każ ta' iż-żgħażagħ forsi jridu jibdew jitgħallmu l-Ingliż għandna wkoll possibilità fejn għandna business people, nies ta' ċertu statura fil-xogħol tagħhom jixtiequ wkoll jespandu l-lingwa tagħha, il-vokabjolarju tagħhom. Xi kultant inħoss li l-industrija tagħna mhijiex ħafna nies ma jifhmux x'inhu li aħna nagħmlu. Hawn perċezzjoni f'pajjiżna inħossina fejn ħafna nies jaħsbu li l-istudenti li jiġu jitgħallmu l-Ingliż huma studenti żgħażagħ li forsi huma jħossu li forsi jkunu daqsxejn iktar storbjużi. Però l-industrija tagħna hija ħafna ikbar minn hekk. L-industrija tagħna tattratta ħafna studenti żgħar fis-sajf illi dawn jiġu Malta biex jitgħallmu l-Ingliż u biex ukoll jaraw l-aspett differenti ta' pajjiżna fejn ovvjament iż-żgħażagħ jħobbu il-baħar u joħorġu fil-għaxija, però dawn dejjem ikunu akkumpanjati minn adult tal-rappreżentant tal-iskola tagħhom. U mbagħad għandna wkoll sezzjoni oħra fis-settur tagħna
Fi għandna ħafna adulti li jiġu jitalmu l-Ingliż. Ġifieri aħna matul is-sena m'għadix perjodu fejn naraw biss l-iktar ammont ta' studenti jiġu fis-sajf. Għandna ħafna studenti adulti li jiġu matul is-sena kollha. Għandna ġieli konna tobba li jiġu Malta biex jistudjaw l-Ingliż, ikonna grupp biex jitalmu iktar aviation English, ikonna ukoll ħafna studenti li jiġu Malta għax jixtiequ jidħlu fl-industrija tal-hospitality. Allura jiġu l-iskejjel tagħna fejn huma jistgħu joffru dan il-suġġett ukoll. U għandna wkoll ħafna members of the European Parliament li jiġu Malta biex jistudjaw l-Ingliż ukoll. Il-bilanċ huwa importanti ħafna, jiena nemmen ħafna illi għandek taħdem matul il-ħinijiet tax-xogħol u tagħti trissisti kemm jista' jkun, però nemmen ukoll illi huwa importanti jkollok il-ħajja privata tiegħek. Jiena nħobb ħafna trekking pereżempju, għax jiena Malta nħobba ħafna u nemmen li hawn ħafna postijiet li għad irrid niskopri. Kif nafu aħna għandna ħafna traffiku fit-torq, allura jiena nħobb it-trekking għax you go off the beaten track u tara affarijiet illi mhumiex komuni, li mhumiex magħrufa. Ukoll fl-istess ħin, through trekking, nkun nista' wkoll nillinkjah ma' xogħol li nagħmel fil-ħinijiet tax-xogħol, ovvjament għax inti dejjem. Alla volja jiena l-industrija tiegħi prinċipalment hija l-ELT, ovvjament hemm element ta' turiżmu wkoll, għax aħna meta nattrattaw l-aġenti biex jiġu Malta, aħna huma jqattaw ċertu ħinijiet jistudjaw u fil-ħinijiet liberu tagħhom mbagħad huma jżuru l-pajjiżna. Allura importanti li nkunu nistgħu nkunu iktar informati kemm jista' jkun fuq pajjiżna. Meta tkun imsifra l-għan ta' Caroline mhuwiex biss li tippromuovi l-Malta bħala destinazzjoni turistika, iżda wkoll bħala destinazzjoni attrajenti fejn wieħed jista' jitgħallem l-Ingliż. Meta jiena nsifer, immur niltaqa' ma' aġenti fejn jiena nista' nippromovi l-iskejjel tagħna x'jiena naf illi l-kwalità ta' edukazzjoni li huma joffru hija eċċellenti u ovvjament huma wkoll isifru dawn il-ħafna workshops u fairs li jkollna u peress li huma jkollhom accreditation mark u l-aġenti jkunu jafu illi l-kwalità hija għolja ħafna. Fuq kollox Caroline temmen li Malta għandha ħafna x'toffri lil min hu kurjuż jiskopri. Hija komplet tiddiskuti magħna l-potenzjal tal-pajjiż fih dan din l-industrija, fosthom fejn jidħol il-lat ekoloġiku. Ovvjament bħala industrija tara aħna nixtiequ nagħtu l-kontribuzzjoni tagħna. Qed naraw pereżempju bħalissa qed nippruvaw nirriduċu anke l-iskejjel tagħna nippruvaw jirriduċu l-ammont ta' karta pereżempju li nużaw. Qed naraw il-possibilità fejn nużaw carpooling fejn hemm bżonn biex nippruvaw innaqsu wkoll l-ammont tan-numru ta' karozzi li jintużaw jew public transport. Qed naraw ukoll il-possibilità bħalissa li nużaw green accreditation fejn l-accreditation tkun issir kollha online. Accreditation hija tip ta' auditing li wieħed jagħmel. Allura nippruvaw qed naraw il-possibilità li din issir kollha online, virtually ma jkunx hemm sewqan pereżempju tal-inspectors f'ċertu sezzjoni tal-industrija u nkunu nista' nagħmlu kollox through digital procedures. Hija importanti ħafna li aħna nbżgħu għall-ambjent tagħna, hija importanti wasalna qegħdin ġo kriżi u aħna nippruvaw nagħmlu mill-għamlu kollu tagħna biex nkunu parti minn din is-sitwazzjoni. L-għan tagħna huwa li dejjem nibqgħu nattrattaw iktar studenti lejn pajjiżna. Aħna għandna ħafna x'noffru, nemmen ħafna f'dak li aħna noffru fil-fatt. Nixtiequ wkoll naraw kif nistgħu naħlu bħala CSR, kif nistgħu niżvolġu din il-possibilità li dejjem naħna l-kemm qegħdin għal 35 skola f'Malta. Nixtiequ dejjem naraw kif iktar nattrattaw iktar skejjel biex jiffurmaw parti mill-federazzjoni tagħna. Jiena nemmen li l-importanti ma taqta' qalbek qatt. Jekk inti għandek viżjoni, jekk inti tixtieq tasal f'ċertu post f'ħajtek fil-futur, għandek dejjem tibqa' tammira lih. Tibda żgħir huwa importanti wkoll nemmen għax inti bekk tibqa' tibni fuq l-esperjenza tiegħek.
Malta nbidlet ħafna miż-żmien li meta bdejt naħdem jiena. Kienet iktar male dominated meta kont żagħżugħa jiena. Però issa qed naraw ħafna tibdiliet f'ħafna postijiet, f'ħafna karigi, qed naraw iktar u iktar nisa jitlu f'ċertu karigi ta' CEO, ta' senior management u anka bħala fil-postijiet fil-gvern, bħala ministri, qed naraw iktar u iktar nisa li qed jieħdu dawn il-karigi. Jiena il-pariri li nagħti huwa li qatt taqta' qalbek qatt, dejjem studja, dejjem żomm moħħok miftuħ, dejjem tgħallem. Għaliex bekk inti kollok il-possibilità li tasal. You never give up. Dik l-importanti ħafna l-motto tiegħi, never give up. Għalkemm ma kienitx lezzjoni tal-Ingliż, xorta hemm ħafna x'nitgħallmu mid-diskussjoni tal-lum u hekk kif ħallejna l-Caroline biex tkompli fix-xogħol tagħha, min-naħa tagħna nerġgħu niltaqgħu magħkom għall-episodju li jmiss. Għad-dieħla. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.